ġimgħa oħra VIP Day oħra. U llum qegħdin il-Birgu ġewwa l-Wild West u l-mistiedna tagħna hija Claudia. Buonasera. Kif inti? Tajjeb, is-soltu il-Wild West niġi nkanta, jiena ġifieri llum looking forward biex nikol nixrob. Illum ħadd gawdija. Nintaqa' mad-date. Eċitata biex tkun taf minnu. Ħafna, jien bdejt rajt il-post li tellajt u bdejt nara ħafna suġġerimenti, allura bdejt nara naqra xem, fimt? Mela ħammorru ħanaraw ma' minn imissa Claudia. U t-tieni mistieden tagħna il-lejla huwa Franklin. Hello, kif aħna? Kif qed tħossok? Eċitat, looking forward ħanara ma' minn ħan intaqa' u forsi splem ħambata ħajti. M'għandekx idea ma' min? Le, U ġu għandek? ħafna. Mela tlaqna ħani. Bid-dieta. Allum cheat day. Ħaniksira proset, mela mhux Sunday ħatkun. Tlaqna. X'naqra setup u hekk. Hello. Għanini, kemm inti. So good to see you. Oh, mi friend, kemm ma narak. ħafna. Kif Kif aħna? int? Kemm ġejt li pulita, Insomma, għandna bżonn niżlu naqra, inti dejjem sabiħa, dejjem sabiħa nafek u sabiħa bqajt. Wisma, ma konċ qed nistenni kien. Fimni, jak stennejt. Le, issa nistgħu nagħmlu duetta, u issa nintefgħu nagħmlu karaoke. Mela, għandkom xi JBL. Kif int? All right. How nice to see you, Istra. L-aħħar li rajtek naħseb kien March ta' sentejlu. Daqshekk, fejn? Festival naħseb. Mużika? Meta kelli ġmielek jistgħu. Nastja. Naħseb dak iż-żmien l-aħħar li ntqajna. Mamma mia. Kif int? All right, qed nissetilja issa. Issa ħafna ħjar. Għax kelli ħafna ġenna, kelli 2 weeks. Naf. 2 weeks non-stop. Naf. 2 weeks non-stop, all right. Nissetilja. Ma nista' nintefgħu ħin Issa relax. Aħna rridu nintefgħu Niddiskutuhom naqra. Ija. Mela ħana ġewlaw. L-ewwel strada Dali tada! Ekk. Ma ħana raw dawn resquhom tgħid. Make space. X'taħseb int? Jiena kif nara dak l-ismar fakkarni fil-papa. Fil-papa? Però ifhem moda naħseb jienu. Biex il-amma lejla. Ejju, eżatt. Ma ħsibx xi ħaġa nilbes jien. Kemm Jiena darba l-ismar lbis ma xi ħaġa tantx safra. inħobbu, Is-sena l-oħra lbis xi ħaġa safra u qalu li kont Isnibel ta' Beauty and the Beast. Inti l-isfar jixraqlek, kemm inti kull kulur. Kif taf darba lbistu l-isfar? Imma jixraqlek, inti għandek dak naqra tent color fis-sajf. U ġieli lbist bright colors, allura naf li jixraqlek. Thank you, ejja ħana rawieħu. L-situazzjoni tiegħi. Dieta, imma jiena taf x'nagħmel. Ġieli rajtum dak il-videos li jkun niskunu bid-dieta. Ixommu l-burger jiklu tuffiha. Allura jiena s-sitwazzjoni tiegħi jekk tkun. Hello. How nice. Nice, Thank you. Ħanet użjed issa. Ħanibki iktar jumejn għax għaddio ċaw baj id-dieta jiena. Le, issa la qegħdin hawn Frank għallik mid-dieta ruħi. It's okay, we'll try it, so we share, don't worry. Thank you. If you like pina Ma kien titħobb il-pina colada, colada, il-pina colada. If you like pina coladas and getting caught in the rain, if you're not into yoga, Situazzjoni tiegħi. Jiena bħalissa, jiġifieri għandek donuts u selid. Ovvjament jiena mmur donuts, imma situazzjoni tiegħi bħalissa tajt li għandi mura selid. Ara jiena ħajti kollha naf li nikol il-karotti u l-ħass. Kif jirnexxielek għax jien n-nerba. Għadni ma spiċċajċ tini ċans. Però l-ħelu ma nagħmilx, ġifieri donuts li vera mhux se jħajruni. Però crisps, jiena fek affarijiet savory. Xej, anzi nitfaħom ma ġo selidek. Isma' cheers. Ta' xi ħaġa. Cheers. Imma I mean, boom. Selid. Naqrek, kara. Thank you. Ħanipprova. Senna għandu. Ejja, peti, Anke daw naf x'inhu, ma tajjeb. Ma nafx ġifieri bilanċ, ġifieri jekk bdejt junk food illum, għamilt illum għada pitada junk food, wasalt id-dar.
Għax imbagħad isek la tiksira. Oh, qed ngħidlek. Tkissira jew tiksira. Once li tiksir, eżatt tiksira. Tiksira tajta, eżatt anka ġildu. Tiksira. Isma' naw xi miss. Gwerra naħseb jien. Gwerra u sempliċità. Stenna. Qed isoddu id-drew ma' xawdan għaw l-ajruplan jisu. Biex qed ngħid. Jien naħseb gwerra. Fett. Għax hekk jisu dak l-ajruplan jisu tal-gwerra. Issa ma nafx, jiena taf kif rajta. Forsi ajruplan ġabilhom li kellu hekk. Naħseb pożittiva nagħmel. Naħseb jiena, naħseb wis pożittiva, tajjeb, u fhem, make sense ukoll. Għandek dan qed jagħmel naħseb l-isports u qed jgħajjat li biex imur miegħu. Nannu inti daqshekk kollox hekk ħatar. Le. Ifhem jien naħseb woru. Hekk qed tgħidli jien u fl-istess kien nara sempliċità. Ukoll fih dar ritratt. It-tfal ma kellhom xejn u kienu kuntenti jisom. Ma nafx nara forsi xi ħaġa li aħna maħniex imdorrijin biha, jien naf ma dekx tara dat tip ta' forsi awtentiċità fil-kampanja. Għasadna narawhom dal-affarijiet naħseb illum kulħadd bl-affarijiet elettroniċi. Ifhem, I mean jekk tfittixhom hawn. I mean fiż-żajt tagħna hawn imma Ma tantx għadek tara naħseb jiena. Fi żmien aħna naħseb fi żmien tiegħi kon nilagħbu ħafna noli, commandos jgħidula. Komandos jgħidula. Commandos kienu tlob oħra. Inti kemm għandek żmien? 32. Da. Int mhux daqshekk iżgħar minni. Ħasibtek iżjed jien. Ta' disunu. Le, wejja. Illallu. Mela, għat-31 għandi ma 32 naraqhom f'Novembru. Illallu, inti ġa tgħid li għandek 32 jekk Aħjar ngħid li għandi 32. Għadek telaq bħala 31. Le, 31. Jiena mhux ħansaqsik imma 36, don't worry. Wej, viċin, mhux daqshekk bot. Hija appuntu bekk qed ngħidlek. Wejja. Illum intqajna, l-ġimgħa d-dieħla nipproponilek, sa naraw. Għandi bżonn forsi xi ħadd ma tafx kif. Ejja, riklam. Joħodni. Riklam, ejja. X'riklam? Ma nafxu. Mela jien xi biċċa kod. Riklam għal proponiment. Le, thank you. Kuntenta kif jien. U warajja Claudia u Franklin għaddejjin bid-diskussjoni tagħhom waqt li qed jieħdu pjaċir b'dan l-ikel ta' vera li għandhom. Il-logħba tagħna, id-dejt tagħna, taħdem billi aħna ntuhom stampa u skont xjaraw fuq l-istampa naraw id-diskussjoni tagħhom fejn ħadd toħodhom. Nkompli naraw x'qed jgħidu. Is-suġġett ma l-ikel ma joġobniex imma. Ma. Gwerra. Hemm ħafna fuq xiex tista' tgħid fuq gwerra. Tafx li jiddispjaċini jisu għax hawnhekk għandna ritratt ta' tfal speċi li jisu id-dur anke mhux f'kuntest ta' gwerra, shom it-tfal dejjem jibqgħu kif tgħid dejjem ikunu l-vittmi tal-kbar. Vera. Ma nafx jisu anki aħna ma nafx ġieli hekk noqgħod ngħid, speċjalment issa li forsi qed nagħmel il-kors li qed nagħmel. Hekk noqgħod ngħid tant aħna prodott qed nagħmel psychotherapy. Fadal li qisu sena u nofs issa. U hekk noqgħod ngħid tant aħna prodott ta' tfulija tagħna estra. Li jekk issja tiġik ħażina, tidvera tkun reżiljenti biex toħroġ minnha. Dejjem innoċenti. Appuntu, le, appuntu. Dejjem innoċenti u dejjem rajt video hekk milux fi gwerra ta' gwerra partikolari tal-għali. Għamilt ħajda x'ma ma flaħċ nara, ġifieri tal-għali vera b'kombinazzjoni. Dik oħra imma x'tagħmel ma tarax u timmaġina jew tara u forsi għax tara, għax dik ġieli qisu dilemma etiku jinġu fija, morali kważi wkoll. Għax jekk nara naf x'inhu jiġri allura forsi fil-żajt tiegħi nista' nagħmel xi ħaġa. Imma jekk ma narax qed ninħeba minnha, qisu inħossni li qed naħrab minnha.
Fil-verità, is-sitwazzjoni skont xi tkun eżem gwerra qatt mi sabiħa. Imma dal-video partikolari ġifieri ta' missi kienet janna l-ibnu u ibnu kien mejjet, kellu vera kien ta' eta żgħira ma flaħx naraħ, ġifieri għamiltu ħajd mill-ewwel għax kien jekk video taqsim il-qalb, fimt? U laqas li kieku mhux fuq it-tfal biss kera, plus gwerra dejjem kera, tkun kif tkun mhux fuq it-tfal biss għax hija sitwazzjoni li imutu nies innoċenti dik il-verità. Taf x'noqgħod ngħid jiena reperkussjonijiet mentali ta' dawk it-trawmi kollha kif jgħixu mbagħad bihom jien dik li nistaqsi lili nnifsi. Għax jaf at some point il-gwerra fiżika tieqaf, jiġifieri mhux se jibqa' jkun hemm bombi jew ma nafx ġiliet hekk, isma' kulta. Xrajt il-ħataba, teqle. Għaxin qed nisma' lilek qed nuħpeċin nisimak tirrakkonta vera taf titkellem għax tuħu pjaċir, qed nammirak u nisimak. Tgħid ma nkantax biss, naf ngħid xi ħaġa. Mhux brava biss fil-kant, m'intix artista biss, imma taf titkellem ukoll. Tajba l-avukat naħseb. U x'avukat lesset li waħda le ta' sorry. Le ma Roċa ta' kamu tajjeb. Le, u diki, speċi kif jgħixu mbagħad hekk fis-sens ma dak Ikollhom gilt wara. min jagħmel. Imma insomma, pereżempju, kont qed nara dokumentarju. Jien naf tat-tieni gwerra dinjija eżempju. Ħafna minnhom, ħafna mis-soldati, ġifieri anki n-nazzisti, ma ridux, ma kienux jaqblu. Ma da jekk kien hemm min kien. Ordni u naħseb jien. Ordni, ma mbagħad bdew jiġu. Fil-fatt naħseb hemm actually series qasir fuq Netflix. Li daw tant mbagħad qishom ġiet second nature għalihom, jiġifieri ġiet parti minnhom li kważi l-moħħ inbidel b'tali mod. Li ma baqax ħażin, qisu kważi ġew robots, ma nafx kif nispjega. Li imma daw kienu nis normali bħalek u bħalek, ġifieri da mhux qed tgħid, ġifieri aħna qed nitkellmu hekk. U jaf jien naf tiġi sena oħra nkunu perpetrators aħna mhux il-vittmi. Ġifieri mind game kbira wkoll fis-sens Nemmen li jitlu f'nassala ma jkunux jistgħu joħorġu minnha wkoll. Għax ikun hemm ċertu ordnijiet naħseb jiena li ma tistax toħroġ minnhom. Dik naħseb li jiena dik kun hemm waraja, naħseb jiena fil-verità. Tal-bliet għandhom. Ħafna tajbin, Viva d-dieta. Le, għaset noħlom bija bħalissa, jekk ħajarawni ta' xogħol minn jaf kemm ħajaqbdu miegħi. Laqqas irid nimmaġina. Għax jiena vera bħalissa vera strikt xejn qed nieħu. Eżin nieħu mhux xejn. Imma mhux hekk hu. Kif tagħmel Tajbin ta' vera. Kif tagħmel d-dieta? Jiena, mela, naqsir fil-ħodu, ġilli naqbżu. Is-soltu l-kafe neħdu bil-ħalib, imma l-ħalib qed warrabtu, is-soltu nħu 3 zokkor, imma nħu nofs kuċċerata zokkor. 3 zokkor? Eżagġerat, l-estrem jien. Kif tixorbu 3 zokkor? Nġorbu da, missa waqaft. Nofs kuċċarina, ħalib ma d-nġed nieħu, issa tnieħu ħalib naqgħu kafe eswed biex nagħmel. Afternoon mbagħad nieħu selid jew tuna, jew nkella chicken, jew nkella nieħu ħuta skont. U mbagħad flaxija eżempju nieħu naqra carbs, jew nieħu naqra ross eżempju, xi biċċa laħam eżempju, skont. Jew brown pasta ftit, skont. Mela qabel x'kont ikun? Le, sorry, għax għalija normali daw l-affarijiet. Kont niekol. Tal-biża, junk food. Eżempju. Ġili konna minnlek ġimma nikollok burger. Ek. Kuljum. Nordna, dilebbek, sibta komda, bum bum bum, nordna lest, u għamilt ġimatejn ġifiri wahdi u daw ġimatejn wahdi plus ġimatejn li ma kellix ċans insajjar, ġifiri immaġina. U mbagħad qed lema. Taf insajjar, Frank? Jiena. Ma nafx hekk qed tistaqsi lilek nafx insajjar. Jew x'ħadd warajja. Għax vera ħażin mejjed jiena. Alla ħares ikoll minn taħti. Missieri chef prim, ġifiri għandu over 40 years experience fejn jidħol ikel. Mela studinni hi. Bil-qart kollha hi.
Għax jiena kont se ngħidlek sajjalli waħda. Ġejna Però dejt. to be fair. U din id-dar issa next Malla step. għanna li kelles, allura ma kont se ngħidlek, fimt? Missa raġi d-diskorsu. Daw t-duru waħedhom. Inna. Inna. Oh. Rajtom. Attusa. Pussycat Da xinu naħseb kollha flek? tatis. Ma naħseb kollha tatis. Jiena minix tal-tatis, tal-klip li żjed. It-nej ħelwin bod differenti naħseb jena. Definitely naqblu żgur fuqha. Isma, ħuta xina ħanibqa' Le, nieżel. tnieħu jien. Tajjeb, għax xina ħanibqa' nieżel. Ma nara x'an nasib. Wisq tajbin, wisq. Da qed ifakkarni hekk kisu 80 sistra. Kieku jkollok twilit fi żmien ieħor. Flima żmien kieku kont twilet. Flima era hekk. Jiena joġobni ħafna, kien għadu joġobni 70s. Imma, joġbuni ħafna id-duo bakkara. Kellhom Yesser I Can Boogie. Kellhom Yesser I Can Boogie, imma warahom imbagħad kien hemm history. Ek, li meta bdejt nagħmel naqa' riċerka fuqhom, bdejt nara żmien tas-70. Isni bdejt niskopri kemm kien żmien hekk li kellhom fashion partikolari ma fl-istess sempliċi. Sempliċi. Xkont taralhom sempliċi? Per eżempju, jien naf, ġa kienu jeżistu ċertu affarijiet, imma fl-istess ma kienux daqshekk eċċentriki kif huma llum, eċċentriċi. Eċċentriċi, proset, dik il-kelma. Imma fil-ma sens, jien narhom iktar eċċentriċi dak iż-żmien in-nies. Eżempju, daw bakkara, waħdu dejjem tilbes l-abjad, daw l-oħra dejjem tilbes l-iswed. Eżempju, ir-ritratti kif kienu jittieħdu. Asnaf, naħseb ukoll n-esperjenza dak iż-żmien, ikollu n-esperjenza żmien li nażel. In-90s għalkemm jien twilit fid-design, imma nixtieq li żmien li għandi bħalissa esperjenzajtu f'dawk iż-żmien li pereżempju kien hemm Better Off Alone, LSDJ, Gigi D'Agostino għal Fly With You, L'Amor Toujours. Jien niftakarhom żgħira dawk. Ma da 90s qed ngħidu. Late 90s naħseb dawk jiġu. Late 90s, mela, early 2000s. Appunt, ġifieri jien ngħidu kelli 10 snin jien. Imma peress li jien għandi oħti għandha 35, kienet iddoqhom ħafna d-diskid-dar, allura isni jiena tista' Kważi daqshom. Birt fihom. Sbieħ in-90s. Ħaldi. Sabiħa ħafna. U bħalek. Isma' dal-komplikanti kollha ma nafx jien. Mela għaliex le. Thank you. Ġifieri msamma inti 90s boy. Jiena 90s u dis infatti fejn naħdem. What is love? Baby don't hurt me. Don't hurt Design me dik. no more. Naħseb. X'ngħid inna? Ingejti jisien. Taħseb u dak Asnaf. il-ħoss. Asnaf. Imma jiena per eżempju. Isma' jiena fan kbira ta' Madonna taf inti. Naf. Jiena ta' Madonna toġobni ħafna hang-up. Ma ħangab dik Lajza Bonita. Toġobni ħafna. Ihi. Jiena ftaħt tiegħek però tiegħi għadni le. M'għandix da, jien taf xirridu. Xi melħ jew hekk, ma xi melħ minn daw. Għala. Ħalli nagħmel ix-shaker ħangantaw Lajza Bonita. Tista' taqbad ta' I went to San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Younger with eyes like the desert. Kompli inti. Heroes, għamil sekonda, you're not far away. Tropical, the island breeze. All of nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby. Winty. Imma nafa, diska li toġobni u koll, ġifiri mixi diska nismaħa kull jum, imma toġobni, Madonna toġobni. Kienet toġobni iktar qabel, fil-sens. Fil-fatt tara, isset nara di għandha l-figura ma' rasa.
U fla Isla Bonita jisema? La Isla Bonita. La Isla Bonita kienet libsa ta' Spanjola. Appuntu, hekk U ngħidlek. vera. Għara, oh my God, for him. Oh, how nice. Because he needs to eat. Mamma mia, dak għandi sada nieklu kemm sabiħ. Wow. Oh my God. L-estate snini. Thank you so much. L-estate għaw snini. Pulit. Xorta pulit. Hello, hello. Isni minn daw it-tfalek. Ismani, ħed t-nizzela naqra oħra. Eħe. Ħanara, jina qed nistennik, ħanara ġifiri. Ħanara zaċ se tagħmel. To be honest, vera qed nibża. Jina kieku minnek ma niprofax tagħmilha ta' pulit sewwa, naqbad u naqbad bidi. Bejjet nitħassar Frank. għax nara sabiħa. Jorek, minna. Jekk it-tajjar xi waħda law, food fight tispiċċa. Promise, promise. Ara ma taħsibx li d-dejja. Naf li minti xħat id-dejja. Imma qed nara vera sabiħa. Jibdit mill-ektar affarijiet. Il-lallu. Żgura x'inti taqtalla ħambida u mhux hekk. Appuntu għara ħajjena bidetni, għarazot. Isma, Wasalna di bidi tammel. Ejja, duha. Nċafla zbidi, mhux biċċajt. Franklin Monifil. Ħanduqa. Umbat bidi tajjeb. Maħi. Ixni wieħed indi ma nikol żmien. Mubra tajjeb, Kif iġaktar reklami? Vera tajjeb. Ke buona. Biex għal-inqas inkompli ma' dita ħanħu ta' dama. Jinkont sanajlen kiku jina qasim missa bħal edin. Ja. Bajt nikolek. Allura issa ħammur għal di. Ħad kompli. Ejja, Franklin. Bidi, għaddiju. Ek mela, Basta ma ħiti. tifilmjaw ġdid. Tina illi, close-up zgur għet ġibuk, zgur, close-up ġibuk. X'namel jina qasna f'regoladi. Mem skużi, qasjenet Nikolamma. Għet nħu sħal u wiċċi, Isma, kollu mbarazzo. inkomplu nitkellmu naqra. Aha. Issa fuq din, kont se nsaqsik biex terġa' tkanta. Għax sorry laqqaw żewġ kantanti. Ekk kanta. Mela, ibla ejja. Fiex ifakrek dak ir-ritratt imma. Diversità żgur. Support naħseb jisu. Xi jfissru għalik il-ħbib? Il-ħbib zbieħ imma meta tkun ħbib ta' vera. Jiena ma tantx nafda, il-verità. Inni gdimt ħafna, għax jiena persuna li il-ħbib jew ikun min ikun, mhux rasmi. Nagħmilhom Alla tiegħek. Alla tiegħi ħbib tal-qalb mill-ewwel ġobbhom. U jiena persuna li nagħti qalbi. Vera. F'kull ħaġa li nagħmel, ta' mhux ġas biss. Kemm jekk karriera mużikali, kemm jekk karriera tax-xogħol. Imma naħseb meta tkun persuna bidbati, Ma ifhem. Fis-sens. Tibdi rajt. Vera? Għandi ta' ħbieb mhux le, fimt, imma mhux li ngħid ħbieb li huma super close tiegħi, fimt. Dejjem bqajt isni iżolat. Dik il-verità. Imma minħabba dal-esperjenzi li forsi. Imma inti xi ħaġa xed isni nagħmel lil kulħadd alla tiegħi. Għax imbagħad jew il-karattru tal-ħbieb ejja ngħidu ħbieb li kolli jien qed nafeċ FD. Issir tafu by time in-nies. Li dik il-verità. Karattru tal-bniedem joħroġ ma' żmien. Forsi mhux ideali li tagħmel
l-individu jalla tiegħek mill-ewwel. Ikun baċċa ħaġa li ovvjament irrid naħdem fuqha jien. Imma hija sitwazzjoni li taf kif qed nipprova nikkonċentra fuq din nitkellem miegħek. Konċentra fuqi. Issa kun. Imma hija sitwazzjoni li jiena irid kemm jista' jkun nitgħallem ma nafdax ħafna. Għax nafda malajr u jekk int qajt miegħek ħanamlek alla tiegħi mill-ewwel. Jien nista' nifhem għax pereżempju ġieli nsib li l-nifsi ngħid la tħoss connection ma' xi ħadd. Granted. U li l-intenzjonijiet tiegħi huma daqshekk tajbin għax jiena ma tiġinix f'moħħi li jiena nkun ħabiba ma' xi ħadd. Anki jekk m'hemmx għalfejn tkun ilek tafu snin persuna, ġifieri. Jien ma nifhimx kif jista' jkollok intenzjonijiet ulterjuri minn dawk tajbin. Ġifieri dik nifhimha isa kważi li mhux tkun naiva, xiex għandek tkun naiva, xiex speċi n-nies ma jintaqgħux u just, you know, let's be friends u ta' m'hemmx għalfejn nifhimni, nintaqgħu kuljum imma l-intenzjonijiet ikunu tajbin. Ġifieri dik nifhimha li jaf inti minnek hekk għax inti la tintaqa' ma' xi ħadd. Tagħti lilek innifsek tagħti l-ħin tiegħek. Eżatt. Le x-xogħol pereżempju għandi ħafna ħbieb. Ġifieri taf kif u l-immur tajjeb ħafna. Fil-verità għandi ħafna nies li mmur tajjeb ħafna magħhom. Fimt? Imma mbagħad isek meta tagħlaq il-bieb taf kif nemmen li hemm ċertu solitudni. Fimt? Allura qisni Meta tgħid ċertu qed tħoss, jiġifieri tħoss ċertu solitudni. Jien pereżempju dik waħda mill-iktar beżgħat tiegħi l-ikbar. Apparti l-wirdien u. Le, solitudni ilni ħafna esperjenza, ġifieri xi ħaġa li tallimt ngħix biha. Titgħallem tgħix biha. Kera? Imma one thing li tkun forsi indipendenti. U ħadd ma jemminniha. Forsi nixan barra minna l-jom li kif dejjem jarawni. Cheerful, happy go lucky. Fimt? Għalkemm xorta dak jien. Fimt? Cheerful, happy go lucky. Jekk hemm għandi targets ħanaħdem għalihom. Fimt? Jekk hemm mejn kemm jista' jkun nipprova naħdem għalih biex nasal għal dak lejn li għandi, dak huwa jien. Imma solitudni hija xi ħaġa li kultant tmur out of your control, Tmur out of control. Ġi mhix xi ħaġa li tista' tikkontrolla. Fimt? Iktar kemm tipprova jew issib the right friend, jew tipprova kollok relazzjoni, iktar għax iktar tiklok. Dik fimt? Imma drajt ngħix biha fis-sens I look forward li mmur xogħol eżempju għax inkun iktar soċjevoli, fimt, nintaqa' man-nies, ma' nies li nħobb, fimt? Kważi iktar mbagħad ovvjament ikun hemm sitwazzjonijiet u fejn jaslu weekends eżempju allura nkun xogħol, taf kif isu ħin għalija ma tantx ikolli, so dik tgħallem ukoll. Isu inti tipprova kif tgħid iżżid il-ħin tiegħek biex. Ġaħan neħex tinħoss nistivali. Ija, u tinħoss ħana jibqa' waħda. Inza Klawdja ħi. Lex ninżara. Fimt, imma dik ifimni. Jien nemmel li xi darba oħra kulħadd ħaj esperjenza għali. Ija. Fis-sens. Għax at the end of the day mhix xi ħaġa li hija xi ħaġa ta' diżonur, ngħidu hekk, hija xi ħaġa li naħseb wieħed eventwalment ħaj esperjenza. Jiena ma nibdejqx ngħid, jiena persuna open ħafna, nitkellem straight to the point, min jafni jaf kif jien, qabel kont l-oppost, kont nistki nitkellem, kont vera hekk mistki, xaj, biex nitkellem kont dik il-persuna li dejjem n-nies ħajgustawni, taf kif. Imma nemmen li bl-esperjenza tal-ħajja, tant kemm tallimt minn. Ma kieku ma nipprova fis-sens niftaħ il-bibien lil. Niftaħ ta' mhux le, just.
Nibżaw. Għajda nistaw namlu like fuq ukoll. La fa namlu għara da. Tafx tfakkarni di biex inżewwiġa ma li qed nitkellmu s-solitudni. Aha. Fiex qed tfakkrek li l-garizzat. Jiena tifakkarni f'xi ħaġa li għandux naqsam maħħajin. Imma. Li qed nara jien li naħseb Blind. blind u xorta bid-bissima. Jidher pożittiv xorta. Jien ovvjament ifakkarni fix-xogħol li nagħmel ta' kuljum. Apparti Claudio Speċi fil-rwol ta' kantanta u jfakkarni fil-ġmielek. Kemm sabiħ id-diska. My God. U biex nżewwiġa ma' s-solitudni li bdejtejt inti, ġmielek wieħed mill-propju il-messaġġi tagħha dawk huma, daku li istraf din il-ħajja daqshekk maġla u kulħadd isu jrid jilħaq ċertu standards jew jibża jitkellem jew Jekk ma jibża tilħaqx dawk jkunu l-standards, you cannot fit in. jew jibża jkunu jew ma jiġix mifhum ħabba diversi affarijiet. Ovvjament fil-każ tiegħi meta jiena ddeċidejt li nagħmlu ġmielek kien hemm ħafna l-inklużjoni involuta fiha. Jien I was impressed with rajt il-live performance. Ġifieri kont qed nikkompeti għax hekk bdejt ngħidulhom. Inti kont miegħi. Mela, Insejt. fil-ġmielek mela kont qed nikkompeti dak iż-żmien. Naħfelli. Imma lilek qatt ma Madonna, rajtek jien tant kemm jiena nkun- bħala kompetitor tiegħi għax jiena vera fi 2012 meta kellek Pure diġà kont inħares lejk bħala persuna li ngħid l-idolu tiegħi. I swear to God, vera. Dejjem tgħid li ma qas inħossni hekk jien. Vera. Idu jisni meta nitkellem jiena fuq Madonna taf kif jisni. Imma meta inti jiena kont persuna li kont għadni biss lajt fuq dak it-tip ta' stage, kont nara biss. Fimt? Allura ġa kont jiena insegwik fi żmien Samsara, fi żmien High Alert. Daw kienu żmien li jiena dejjem kont l-imħabbamja. Unt, dik bissek għamilt il-beat Allura tal-ewwel. Love, fire, desire. l-imħabbamja. Le, le. Ismali, allura dejjem bqajt kbirt nara lilek, fim bis-serjetà tnejlek, u di għattilek, naħseb kont ġattilek qabel. Allura meta kellek Pure, naħseb kienet dik id-diska li misset il-kulħadd u misset lili. Naħseb dik kienet il-diska li vera bet Claudia għandha xi ħaġa differenti hekk speċjali għax apparti li titrasmetti għandek xi ħaġa hekk waqt li tkanta issekku xa tkanta baxx. Irrilevanti tkanta xi tkanta titrasmetti dik ċertu emozzjoni li mhux kulħadd ħseb kapaċi jagħmilha. Thank you. U ġmielek imbagħad. Ġmielek jisni taf x'għamilt Frank. Żewwiġt l-imħabba l-kant. Ovvjament l-imħabba l-mużika li inti jekk ma naqblu xejn naqblu fiha żgur. Ma nimmaġini naqblu f'ħafna affarijiet oħra. U l-imħabba x-xogħol li nagħmel ta' kuljum għax tant nintaqa' ma' nies li jħossuhom kif tgħid fix-shadow bil-Malti, fid-dell ta' diżabilità, fid-dell ta' sitwazzjoni fuq ix-xogħol, fid-dell tal-familja, fid-dell tal-ħbieb, fid-dell tas-soċjetà, fid-dell ta' whatever. Li stret tissejħ aħna għandna din ix-xorti li bil-mużika tagħna nistgħu nagħmlu ma nafx kemm inti bdejt tgħid li fuq Pure pereżempju, jien naf jiena kien hemm ħafna diski li f'mumenti vera ħażin meta kont ħażin. Kont nisma' diski u kont ngħid ma dof ġieli kultant dal-kliem jew din il-persuna li qed tkanta. Għaddejt minnhom jien, jew tnaddi minnhom jien, issa qed tkanta ħalija, qed kitbet għalija. Eżatt. Allura dejt jisni hekk li wasalt qisu ta' ċertu età u forsi ċertu żmien li bdejt.
Tiġu dan iċ-ċans għalija biex nagħmel xi ħaġa li vera tinħossa fil-fatt naħseb kienet waħda mill-isbaħ għalija esperjenza fuq il-park. Vera. U inti. Ħafna, ħriġt, ħafna. kellek sign language għalija. Kien hemm messaġġ, rid twassal messaġġ u għalija wassaltu. Ġifieri jekk ikolli nippikja kanzunetta, grazzi, thank you. Thank you. Naħseb jiena. Thank you għalik qed ngħidlek tal-li tgħidu dawn l-affarijiet. U Naħseb li thank you tal-li ġejt intaqa' miegħi. Thank you inti, onura lija jien. Ġmielek bil-wis. Ma nafhomx bħal. Ejja, mela. Apprezzat biss mill-ftit. Naf. Mbagħad riġt il-video. Nimbaram. Timbaram ma. Taf kemm kien bartu? Istra. Le, dak l-ilma hemm il-ġnejna jew fejn kont? Ġnejn. Fix-xitwa, ta' fix-xitwa kien. Frank, nagħmlu ta' spiss ta' di. U Vera nagħmluha ta' onestament spiss. qed ngħidlek. Madu fina nsejt li sentejn ilu ntqajna, mela nippruvaw ma nħallux sentejn oħra biex U milux niltaqgħu. tella l-ritratt, meta ħadna ritratt ta' mużika qegħdin jiena inti Kert, Kelly Marie jidir li jisimha. Mela. Milux tella l-istra jekk fuq il-gallerija tara Fil-kas naqra niġu dar-ritratt. magħhom niklu għaw kollha. Vera, misna ħanejlek, għandhom Mikkel tal-bliħ.